It-turiżmu baqa' jissaħħaħ anke fl-iktar xhur staġjonali diffiċli din id-darba f'Jannar. Dan meta kienet irreġistrata żieda ta' 15% fuq l-istess xahar is-sena li għaddiet. Żieda ta' turisti li fissret aktar infiq li ammont tal-4,300,000 € aktar b'dawn ir-riżultati konfermhom l-Uffiċċju tal-Istatistika. Riżultati pożittivi ferm li nkisbu permezz ta' diversi fatturi ewlenin fosthom iż-żieda fit-titjiriet lejn Malta, djarju kulturali wiesa' flimkien ma' strateġija ta' marketing effettiva. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis esprima sodisfazzjon għal dawn ir-riżultati u għalli dawn ma nkisbux b'kombinazzjoni iżda b'impenn ċar. Osserva wkoll kif it-titjib kien ikbar meta r-riżultati jitqabbel mal-aħħar Jannar ta' amministrazzjoni preċedenti. F'Jannar tal-2016, meta mqabbel mal-aħħar Jannar tal-amministrazzjoni preċedenti il-Jannar 2013, biżżejjed ngħidu illi l-infiq żdied bi kważi 16 miljun euro f'xahar wieħed u kellna madwar ukoll 21,000 turist iktar f'Jannar. F'din l-istatistika ħareġ ukoll in-numru tilil imqatta minn turisti laħqu 650,000 li jfisser żieda ta' 9% fuq Jannar tas-sena l-oħra. Quddiem dan ir-ritmu turistiku inkoraġġanti, il-Ministru Zammit Lewis qal li pajjiżna għandu jipprepara ruħu għall-influss ta' turisti fix-xhur tas-sajf. Irridu naffaċċjaw din l-isfida. Is-soluzzjoni ċertament illi ma ngħidux li t-turisti ma jiġux pajjiżna, aħna għandna bżonn iktar turisti, però hemm bżonn illi pajjiżna jiġi mmaneġġjat aħjar. U allura din mhix inizjattiva biss tal-Ministeru tat-Turiżmu, però inizjattiva tal-Gvern li jkollna infrastruttura aħjar. Tenna li quddiem dawn l-isfidi, il-Gvern se jkompli jipprovdi l-assistenza tiegħu biex Malta tibqa' tintgħażel mit-turisti li jfittxu destinazzjoni mediterranja anke fix-xhur tax-xitwa.